Qed ikunu żvelati aktar każijiet ta' Edgar Gallia Kurmi wara li ċempel il-Kummissarju tal-Pulizija dwar il-każ ta' Cyrus Engerer. F'dan il-każ John Rizzo qal li kieku għamel dak li talbu Gallia Kurmi kien jaqbeż fil-kamp politiku u ma jibqax fil-linja tal-Pulizija. Issa sar magħruf ukoll li qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali l-assistent ta' Lawrence Gonzi kien marant il-ġurnalist Xavier Balzan bilan li tieħ informazzjoni minn files mediċi dwar is-saħħa mentali ta' persuna li kienet qed tikkritika b'mod aħrax lil Lawrence Gonzi. L-istess informazzjoni mill-istess files mediċi kienet ingħatat fil-qorti mill-wib tal-Partit Nazzjonalista David Aġus meta kien qed jixhed f'każ ta' libel kontra l-ġurnal It-Torċa. Dwar dan il-Prim Ministru Lawrence Gonzi għażel li ma jikkummentax għaliex qal li l-assistent tiegħu fetaħ 3 kawżi ta' libel. Iżda fuq dan il-każ speċifiku dwar informazzjoni li ngħatat fuq is-saħħa mentali ta' persuna, s'issa qatt m'hemm l-ebda kawża ta' libel pendenti. Però hemm każ li mhux il-qorti dwar il-kummenti tas-saħħa mentali. Fl-istess darba meta Edgar Gallia Kurmi marant Xavier Balzan, il-kap tas-segretarjat ta' Gonzi kien ta' informazzjoni lil Xavier Balzan dwar żewġ mandati ta' arrest li kienu ser jinħarġu kontra l-ex chairman tal-Alternativa Demokratika, Harry Vassallo. Edgar Gallia Kurmi qed jipprova jagħti l-impressjoni li dakinhar kien marant Xavier Balzan għal raġunijiet personali. Dikjarazzjoni li iżda kienet miċħuda mill-istess Balzan.